Hekk kif il-Knisja Kattolika qed tipprepara għaż-żmien liturġiku tar-Randan, nixtiequ nafżawkom li l-Arċidjoċesi ta' Malta se tiċċelebra l-Erba' tal-Irmiet b'mixja penitenzjali bejn il-parroċċi ta' Ħalsafi u dik ta' Żurrieq. Il-mixja tibda mill-Knisja tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi u tintemm fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Katerina ġewwa Żurrieq, fejn l-Arċisqof se jiċċelebra qudiesa mal-ġemgħa. Kulħadd mistieden għal din iċ-ċelebrazzjoni djoċesana li se ssir fil-5 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija. Aktar dettalji fuq jublew.mt. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nitolbu il-maħfra t'Alla. Alla tajjeb u ħanin u jaħfrinna id-dnubiet tagħna nkunu kemm inkunu midinbin. Nistqar l-Alla li jista' kollox fuq il-komħuti li jiena ddimt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lil-komħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li jogħġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Isserraħx fuq il-ġid li għandek u tgħidx dan biżżejjed għalija. Tħallix il-ġibdiet u saħtek imexxu kuma biex timxi wara dak li tixtieq qalbek. U tgħidx min jista' lija għax il-mulej żgur jitħallas minnek. Tgħidx dnibt b'daqshekk xi ġrali għax il-mulej idum biex jgħadab. La sserraħx rasek mill-maħfra hekk li żżid dnub fuq ieħor. U tgħidx il-ħniena tiegħu kbira jaħfir li l-kotra ta' dnubiet għax kemm il-ħniena u kemm l-għadab huma tiegħu imma fuq il-midinbin iniżżel l-għadab. Toqgħodx tistenna biex iddur lejn il-mulej u tħallix minn jum għal ieħor għax ħin bla waqt jasal għadab il-mulej u meta jiġi biex jitħallas minnek tintilef għal kollox. Isserraħx fuq ġid li qlajt bil-qerq għax xejn ma jkun jiswielek fi żmien il-għawġ. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej ila xqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu,
flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassewi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: min jagħtikom tat-silma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu mawon u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija lik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern, fin-nar li ma jintefiex. U jekk riġlek huwa lik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija lik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna talla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefiex. Għax kulħadd ikun immellaħ bin-nar. Tajjeb il-melħ, iżda jekk il-melħ jaqta' biex terġgħu tagħtuh it-toma tiegħu. Fittxu li jkollkom melħ fikom infuskom u tgħixu bis-sliem bejnietkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Fil-ħajja għandna bżonn li jkollna toma tajba. Għax hekk ma jkollokx toma tajba, jew ma jkollok toma xejn, jew għar ikollok toma ħażina. U toma ħażina tfisser li tkun imdejjaq. U saħansitra imdejjaq bik innifsek. Għalkemm qed ngħixu f'soċjetà żviluppata li nistgħu ngħidu ma jonqosna xejn. Insibu numru ta' nies bit-toma ħażina f'ħajjithom li xi ħud minnhom saħansitra jaqgħu f'depressjoni. Allura għandhom bżonn naqra toma tajba. Minn fejn tiġi dit-toma tajba? Tiġi minn xulxin. Ikolli toma tajba jien, inkun kuntent f'ħajti u nipprova nagħmel il-ħaddieħor kuntent. Din hi t-toma tajba.
Allura irridu nfittxu illi noħolqu tbissima fuqhom kulħadd. Aħna l-insara għandna nkunu in-nies ta' tbissima fuq fomna il-ħin kollu. Għax jekk vera nsara, aħna ngħixu viċin ta' Alla. U Alla huwa l-għajn tal-ferħ. Alla jimlina bil-ferħ. U jekk jiena nkun mimli bil-ferħ, marriċ wisq biex dan għal-ferħ naqsmu mal-oħrajn u noħloq toma tajba fil-ħajja tal-oħrajn. Dan illi jfisser il-kliem ta' Ġesu meta qal tajjeb il-melħ iżda jekk il-melħ jaqta' biex terġgħu tagħtuh it-toma. F'dak iż-żmien il-melħ kien meqjus illi jippreserva l-ikel fil-melħ ma jitħassarx, ma kellhomx friġis, u jagħti toma tajba lill-ikel. Għalhekk Ġesu qalilna imma qogħdu attenti li dit-toma tajba f'ħajjitkom ma taqtax, ma tisparixxejx. Għaliex hekk ma jkollokx toma tajba int, kif sa tagħti toma tajba lil ħaddieħor? Kemm hu sabiħ li nkunu ferħanin, nkunu mimlijin bil-ferħ u dan il-ferħ naqsmuh mal-oħrajn. Dan irid minna Ġesu. Hawn nies li kull fejn ikunu jġibu l-ferħ. Għax huma maqudin Malla mimlijin bil-ferħ, allura bħal tazza mfawra, imfawrin bil-ferħ u dan il-ferħ jgħaddi fuq l-oħrajn. Niftakar darba milt funeral ta' mara sempliċi, ma kienitx mara ta' karriera akademika, ma mlitx jisem għaliha f'ħajjitha, imma kienet mara ferriħija. Kull fejn tkun tferraħ lin-nies u n-nies kienu jgħidula kienet tgħix ħajja normali, tmur tixtri, tmur il-quddies, tmur xi passiġġata, imma fejn tiltaqa' man-nies ħalliha tiċċajta, ħalliha tifraħ u toħloq tbissima fuqhom kulħadd. Fil-funeral tagħha kien hemm knisja fgata bin-nies. Hemm sabiħ il-kliem ta' Ġesu li jibda bih fil-Vanġelu tal-lum. Min jagħtikom tazz-ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Mela jekk aħna nkunu nies qalbna tajba, u għax qalbna tajba għandna toma f'ħajjitna u din it-toma naqsmuha mal-oħrajn, Alla sa jagħtina il-ħlas li jkun jistħoqqilna. Imbagħad Ġesu jwissina biex ma nkunu skandlu tal-lejl ħadd. Għax hekk aħna l-kuntrarju, inkunu nies li fejn inkunu aħna inġibu dwejjaq, inġibu l-firda, inġibu lejra, inġibu d-diskordja, flok inġibu l-ferħ u l-għaqda u l-imħabba u l-paċi, inkunu qed infixklu lin-nies biex jersqu lejn Alla, qed nagħtu skandlu. Mela nilqgħu il-kelma sabiħa ta' Ġesu Kristu fil-Vanġelu tal-lum. Nkunu nies qalbna tajba, nies li jġibu l-paċi, nies li jgħinu lill-oħrajn. Kull fejn inkunu aħna ikun hemm il-ferħ. Inkunu nies b'toma tajba li nagħmlu l-ħajja tal-oħrajn b'toma tajba. Kull darba li nwieġbu iva għall-imħabba ta' Kristu, inkunu qed nagħmlu pass il quddiem fit-triq tal-qdusija. Nitolbu l-għajnuna t'Alla. Mulej birek u qaddes lil uliedek
mulej birek u qaddes lil uliedek. Nitolbu sabiex l-insara jfittxu li nkunu qaddisa u bla teba fl-imħabba u d-dimalla u jxerdu l-imħabba fost ħutom il-bnedmin. Mulej birek u qaddes lill-uliedek. Nitolbu sab il-ġnus kollha jarfu l-imħabba talla li deret f'ibnu Ġesu li ġi fid-dinja biex jisalvana. Mulej birek u qaddes lill-uliedek. Nitolbu sabiex is-servizz ta' dawk li jaħdmu fl-oqsma tas-saħħa ikun wieħed attent u ġenerus lejn kull min qiegħed ibati. Mulej birek u qaddes lill-uliedek. Nitolbu sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw tatina l-qawwa biex nagħmlu it-tajjeb b'moħħna u b'qalbna kollha mal-oħrajn ħanħolqulhom toma tajba f'ħajjithom. Mulej birek u qaddes lill-uliedek. O Alla, tama ta' kull min jafda fik. Atina li naqsmu maħutna l-imħabba li jinti urejtna f'ibnek Ġesu Kristu Sidna, li huwa igglorifikat għal dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħiru glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-kelma tiegħek li biha għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. Fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbiet tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin inxandru l-glorja tiegħek u minn qalbna ngħidu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis,
tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li jgħinu u mas-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif allimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbru bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninfired minni. Dan hu l-ħaruf Talla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk, o Alla li tista' kollox, biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Mulej, ħenna l-Papa Franġisku, b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen.
Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intihom. Għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nimmeditaw il-misteri tad-dawl. L-ewwel Sidna Ġesu Kristu tgħammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Sima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbaħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju tad-dawl. Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja bimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, Sidna Ġesu Kristu għamel it-trasfigurazzjoni quddiem l-apposti fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru. Ġesu Kristu iwaqqaf l-Ewkaristija, is-sagrament tas-sagrifiċċju tal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imperk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna ħlisna mill-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ.
Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa u Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-sema jikda fl-ard. ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imper kinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla jitlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Issir eternalla. Ħenna lina. Tiben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kolluk seta. Itlob għalina. Xebba kolluk ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tassis tad-dimonju. Irriżnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata kunċissjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu.